Pauline Zammit, Occupational Therapist, nifforma parti minn team tal-Young People's Unit. Bis-saħħa tal-Premju tal-President għandna l-opportunità li naħdmu ma' tfal u żgħażagħ b'diffikultajiet emozjonali u saħħa mentali fejn bis-saħħa ta' dan il-proġett ħankunu qegħdin nagħtu l-opportunità lit tfal biex jisprimu l-ħsibijiet tagħhom u l-esperjenzi tagħhom. F'dawn l-attivitajiet il-kantant Gianluca Bezzina u l-mużiċist Paul Bezzina ħajkunu qed ikunu preżenti fejn ħajkunu qegħdin jieħdu noti ta' dak li jkun qed jintqal mit-tfal u żgħażagħ fejn flimkien mal-kantanti u żgħażagħ u tfal ħajkunu qegħdin joħolqu diska blan li niżviluppaw iktar kuxjenza fuq is-saħħa mentali, speċjalment fit-tfal u żgħażagħ.